F'Ġunju n-numru ta' nies jaħdmu full-time tela għal aktar minn 170,000. Dan ifisser li matul l-ewwel 28 xahar ta' din l-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' kważi 15,000 impjieg full-time, jiġifieri 18,000 impjieg full-time kuljum. Matul 5 snin ta' amministrazzjoni preċedenti, it-tkabbir kien dak ta' 11,250 impjieg full-time. Wara statistika oħra tal-NSO li konfermati tkabbir fl-impjiegi f'pajjiżna, il-Partit Laburista fi stqarrija nnota kif mill-bidu tal-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' kważi 12,200 persuna full-time mas-settur privat, jiġifieri 8 minn kull 10 impjiegi ġodda. Dan imur għal kollox kontra l-istqarrijiet tal-Oppożizzjoni li t-titjib fil-qasam tal-impjiegi ġej mis-settur pubbliku. Fil-fatt l-impjiegi fis-settur pubbliku llum ikopru 26% tal-impjiegi kollha full-time, meta fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti dawn kienu 26.7%. Il-Partit Laburista sostna li dawn ir-riżultati pożittivi jikkonfermaw l-importanza tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol. Il-politika tal-Gvern qed twassal għal tkabbir ekonomiku li jissarraf f'ħafna aktar postijiet tax-xogħol. Minkejja dan ta' min ifakkar li minkejja din iż-żieda fl-impjiegi pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' job vacancies fl-Ewropa. Dan jawgura tajjeb sabiex fix-xhur li ġejjin aktar Maltin u Awċin jiksbu opportunitajiet ġodda ta' xogħol f'pajjiżna, temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.